Kien għajjin mejjet Pietru wara lejl jipprova jaqbad il-ħut għal xejn. U forsi seta' jsaqsi lilu nnifsu imma dan Ġesu li Mgħallem ta' Nażaret xi jrid minni. Talabni d-dajsa biex nagħllem minnha u talabni nerġa' noħroġ biex naqbad il-ħut. Insellmilkom u nistedinkom għal 220 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Pietru għajjien imma Ġesu jitolbu d-dajsa biex fuqha joqgħod bil-qiegħda u ta' Mgħallem li kien jitma' il-poplu bil-ġuħ u mxennaq għall-kelma setana tiegħu. Xenarju mill-isbaħ f'xatt il-baħar tal-Galilija. Poplu sħiħ jixxennaq biex jisma' il-kelma t'Alla. U forsi din ix-xenqa tremenda tal-poplu kienet diġà laqtet lil Pietru illi ma jistmerx jagħti d-dajsa tiegħu lil Ġesu biex minna jgħallem lill-poplu. Imma l-kelma mhix qiegħda hemm biss biex tismagħha imma biex tagħmilha. Tantu hekk illi f'ħin bla waqt kif sejrin nisimgħu fil-Vanġelu tal-Ħadd li ġej, Ġesu jitlob lil Pietru jerġa' joħroġ bid-dajsa u jkala xbiek. Ma dan qed jifhem x'inhu jistaqsini seta' jaħseb bejnu u bejn ruħu Pietru tantu hekk illi l-kelma toħroġlu mulej inna lejl sħiħ nitqabdu u ma qbadna xejn. Imma ġala darba qed tgħidu int emmi il-kelma setana ta' Ġesu. Oħroġ u werġa' kala xbiek. Dik il-kelma setana ta' Ġesu Pietru mhux biss jismagħha imma jagħmilha. Jobdija, iwettaqha. Tant illi l-fidi tiegħu issarraf f'sajda kważi kważi nistgħu ngħidu mirakoluża. Imma xi jrid minni wara dan kollu? Pietru jħoss ix-xejn tiegħu quddiem Ġesu tbiegħed minni mulej għax jiena midneb. Imma Ġesu għal darb'oħra bil-kelma setana tiegħu isejjaħ lil Pietru u lil sħabu Ġwanni u Ġagbu biex iħallu kollox u jimxu warajh. Tibżax minn issa l-qudiem tkun taqbad in-nies. Kelma li ssaħħar, kelma li tqanqal il-fidi, kelma li ssir realtà, kelma li ġġib ħajja ġdida. Ejjew niftħu qalbna għall-kelma ta' Ġesu li jixtieq anki llum ikellimna. Ejjew nemnuha, nagħmluha ħalli l-mulej jagħmel l-ġubijiet ta' mħabbtu fil-ħajja tagħna. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.